meta Ġesu jgħid fl-erba' Vanġeli kollha għax min irid isalva ħajtu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għall imħabba tiegħi isiba. Jidher li qiegħed jgħid illi hemm problema bil-ħajja tas-soltu tiegħi, bil-jien tas-soltu tiegħi, dak illi s-soltu naħseb li jien jien. Tassew allura li mhijiex ħaġa għalija illi nħalluh jikkmanda hu dan il-jien tas-soltu. Mhix ħaġa għalija illi jkun huwa il-kaptan fil-vjaġġ tagħna lejn Alla. Ħwejjeġ kbar lesti għalina fil-mulej, anki f'din id-dinja. Iżda f'dan il-vjaġġ il-modijiet kollha jgħaddu minn post ta' umiltà radikali, speċi ta' mewt tal-jien tas-soltu tiegħi. San Paul malajri ta' itajrinna kwalunkwe fantażija illi il-jien tas-soltu tagħna huwa fl-aħħar mill-aħħar il-kaptan. Jgħidilna ma tafux illi intom m'intom x'tagħkom infuskom. Kif jgħid San Vincenz da Paul, l-umiltà mhijiex ħlief il-verità u l-gburija mhijiex ħlief gideb. Trid tola, jistaqsi Sant'Augustin, ibda billi l-ewwel tinżel. Għandek pjan għal torri li jinfet isħab, poġġi l-ewwel il-pedament tal-umiltà. Ħadd ma jilħaq is-saltna tal-la ħlief bl-umiltà. Il-Kategiżmu tal-Knisja Kattolika jgħallem hekk. Issir bħat tfal iż-żgħar quddiem Alla dan hu meħtieġ biex tidħol fis-saltna, għal dan il-għan trid tiċċekken. Issir żgħir, anzi wis aktar jeħtieġ titwielet mill-ġdid, titwielet minn Alla. Sar bniedem bħalna biex jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla. San Ġwan tas-Salib, mistiku kbiru dottur tal-Knisja, jallimna biex jitgħaxxaq fl-imħabba għal xi ruħ, Alla ma jħarisx lejn il-kobor tagħha, iżda lejn il-kobor tal-umiltà tagħha. Iżda l-umiltà spiritwali matura ma tfissirx xi ġlieda disprata miegħi n-nifsi. Hija forma ta' kalma u qawwa. Kif tfisser Santa Teresa ta' Avila? L-umiltà ma tiddisturbax, ma tinkwetax, ma tqanqalx. Tiġi ma' slim, għaxqa u kalma.